Il-Madonna ta' Pinu, rakkont tal-ġrajji ta' tfal u ktib ġdid dwar l-istorja tas-Santwarju ta' Pinu u sejħa tal-Madonna ppreżentata tfal. B'kitba ta' Francesco Pio Attartu u illustrazzjonijiet ta' Sandro Lateo, il-ktib jirrakkonta l-ġrajjiet marbuta ma' dan il-post fuq medda ta' kważi 5 sekli mill-ewwel kappella ċkejkna sa' żjara storika tal-Papa Franġisku 3 snin ilu. Il-ktib tnieda fil-preżenza ta' qatt ta' studenti minn skejjel primarji tal-Knisja f'Għawdex. Illum is-Santwarju ta' Pinu qiegħed iniedi din il-pubblikazzjoni sabiħa illi l-familji jistgħu jieħdu f'idejhom biex jirrakkontaw li ċkejknin l-istorja sabiħa minn meta kien hawn l-ewwel kappella f'dan il-post sa sejħa illi Marija għamlet lil Karmela Grima kif ukoll diversi ġrajiet kbar li seħħu f'dan is-santwarju fosthom iż-żjajjar tal-Papiet. Ir-rettur tas-Santwarju ta' Pinu Dun Gerard Buħaġar qal li l-ktieb u għodda mill-isbaħ mhux biss bħala ġabra ta' ġrajiet imma wkoll biex jiġi moddi patrimonju ta' fidi u devozzjoni li tfal għal l-ġenerazzjonijiet iż-żgħar ftit li xejn jafu l-ġrajja ta' meta l-Madonna ta' Pinu sejħet lil Karmela Grima u lil Franġisk Portelli. Dawn il-ġrajjiet antiki imma eżies għal poplu tagħna, kulħadd imbagħad jibda iżejt l-intietef biex ngħid hekk u kważi jwaqqa din il-verità hekk għażiża u jġiba qisha storja, fairy tale. Aħna propju għalhekk għamilna dan il-ktieb biex fi ftit dettalji mingħajr ħafna irqaqat imma fis-sempliċità kollu nirrakkontaw din il-ġrajja ngħadduha lill-uliedna. L-Isqof Għawdex Anton Toma ringrazzja lil Dun Gerard Buħaġar li fl-aħħar ta' xahar id-dieħel se jtemm snin ta' servizz bħala rettur tas-Santwarju Nazzjonali ta' Pinu u faħħar il-kontribut li ta' biex is-servizz li dan is-santwarju jagħti ikun dinjitus u tikber il-qima lejn il-Madonna f'dan il-post għażiż. Ħabbar ukoll li mill-ewwel ta' Awwissu Monsinjur Carmelo Refalo se jkun l-amministratur tas-santwarju sakemm jinħatar rettur ġdid.